darba waħda kien hemm ġeru kannella u sufi jismu Max. Ommu kienet kelba kannella jisimha Lisa. Ommu Lisa kienet tgħidlu biex ma joħroġ, imma Max vera kien ikun irid joħroġ waħdu mal-ħbieb. Imma kienet tgħidlu le għal raġuni. Il-ħbieb kienu ilu jgħidulu oħroġ magħna, tgħidlu le għax jekk joħroġ fid-dla għandhom taqba u jekk ma joqgħodx attent jista' jweġġa'. Darba waħda meta ommu kienet triqda Max ħareġ mid-dar mingħajr ma Lisa indunat. X'ħin ma rax il-ħbieb kien jaf li mhux qegħdin hemm għax ommu Lisa kienet tgħidlu le. Allura Max qatt jibgħatilhom biex imorru l-post li ftehmu biex imorru jieħdu pjaċir miegħu. Minħabba li kien fuq il-mowbajl waqgħet toqba, allura ma setax joħroġ mal-ħbieb. Hekk Max tgħallem li tajjeb li jisma' minn ommu.